Father Hillary Taliaferro, Noel Aquilina u tfajl Jake Vella huma fost il-persuni li nataw rikonoxximent waqt is-serata li fiha nata l-Premju Nazzjonali tal-Volontarjat. Il-President George Vella insisti li fil-ħajja maġla tal-lum tajjeb illi nħarsu sew madwarna u naraw x'irwol jaqdi l-volontarjat ħafna drabi fis-silenzju b'nies li jifmu u japprezzaw l-importanza li jagħtu lura lis-soċjetà. Waqt iċ-ċerimonja tal-Premju Nazzjonali għall-Volontarjat, il-President Vella insista li id-dialogu u t-tolleranza, it-tnaqqis tal-preġudizzju l-faqar u l-esklużjoni soċjali jibqgħu miri ċentrali. U għassaħ illi għanna namlu mezz sabiex nollu kemm nistgħu il-profil tal-volontarjat f'pajjiżna u nħeġġu aktar nies fosthom tfal u anzjani jersqu eqreb lejn dan is-settur. Fost ir-rebbieħa parti Noel Aquilina mill-Assoċjazzjoni tal-Plejers li jilagħbu l-basketball fuq il-wheelchair kien hemm ukoll Marius Barbara minn Caribou Malta illi ingħata l-premju ta' volunteer żagħżugħ tas-sena għax-xogħol missjonarju illi wettaq. Il-premju Organizzazzjoni Volontarja tas-sena intrebħet mill-Assoċjazzjoni ta' Down Syndrome fil-waqt li Father Hillary Taliaferro ngħata premju speċjali għal ħidma volontarja minn individwu fil-komunità. L-atleta, Jake Vella, ingħata l-premju Victor Calvania tfal fil-volontarjat wara li kien nominat mill-Assoċjazzjoni tal-Ġurnalisti Sportivi.